Ma baqa żmien ta' xejn. Żwieġ xewk. In-nisa jridu huma jagħmlu b'fehmiethom, iħarsu lejn żewġhom meta jridu minnhom. Jekk niżżewweġ minħabba fommi għaliex saret ħafna u akka. Għaġla, laqat kelli u la għandi. Ħadbuni wisq qatt ma tajt widen. X'naf neħilx fl-aħħar xi weħla minn ħsieb. Nismagħhom jgħidu li qabel ma jingħaqad iż-żwieġ f'din d-dinja ikun magħmul fis-sema 40 ġurnata qabel. Kieku ma rridix la żagħżugħa u la kbira, la sabiħa u la kera, għaliex ma kiekux irrid noqgħod inħarisha. Nixtieq inammar kif Alla jrid. Morħuda mill-belt u għejt li tiegħek martek. Aw inkella ġib min jaqdiha ħejjila żarbun, maktul lamtat, il-manta. F'kelma waħda, ir-rida tiegħi waħdi, ma hux tiegħi u tas-suq. Ir-rida tiegħi ma hux jien tagħha. Ma jenix żagħżugħ iżjed, sirt bis-snin u hekk hemm ix-xahar ma bedix jixjieb. Alla jagħtik xorti tajba u li ssib mara għal qalbek għaliex wisq nara li żmien tbiddel. Niftakar li n-nisa dari jmorru libsin bil-onnella bajda għal fuq, imbagħad kienu jġibuha ħadra, fl-aħħar minnet sewda tal-burat. Dan għaż-żmien għaw stamina għaw ħarir. Waħdem ja raġel biex tlibbeż il-mara. U għalhekk ilek skull imkien. Alla jennejk.